Inżemmilkom eżis telespettaturi, waqt il-programm tal-bira jiena sostejt ma'kom kif il-kriżi li nsab fija l-Partit Nazzjonalista huwa riżultat tal-impulsività tal-kap nazzjonalista Simon Busuttil, illi ma rafx il-konsegwenzi tar-rabja kbira illi qal li ħakmitu meta rċieva dik il-famuża SMS mingħand il-kap eżekuttiv tad-DB Group. Dak l-SMS fejn talbu jrot lura l-flus kollha li tawh matul is-snin bħala donazzjonijiet. Nafu wkoll illi dawk id-donazzjonijiet għallunna DB Group stess kienu qegħdin jiffinanzjaw il-pagi tal-ogħla żewġ karigi tal-Partit Nazzjonalista, dawk ta' Segretarju Ġenerali u dak tal-Kap Eżekuttiv. Nafu wkoll issa ddew ġimagħtejn u għadu ħadd ma ċaħada il-ċifra totali ta' donazzjonijiet mingħand id-DB Group lill-Partit Nazzjonalista jlaħqu €900,000 f'dawn l-aħħar snin. Issa, ħan nifukaw fuq l-ovvju, jiġifieri fuq dak li nafu bih u li sissa huwa fid-der. Palissa għaddej attak qawwi fuq il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Mario De Marco. Dan l-attak mhuwiex ġej mill-Partit Laburista li huwa l-avversarju naturali tal-Partit Nazzjonalista. Iżda l-attak fuq De Marco ġej meħdan l-istess partit tiegħu. L-attakk qed ikompli jiħrax sija b'sija u ma nkunx sorpriż jekk lejn fis-sigħat jew il-jiem li ġejjin De Marco jixba għal kollox u jaqbad u jsabbat il-bib warajh. Nitlobkom issa biex toqgħodu attenti għad-dettalji ta' dak kollu li qed jintqal u li qed jagħmel Simon Busuttil u kif dan il-kap ta' partit qed isegwi l-pariri ta' xejn għajr minn blogger Daphne Caruana Galizia. Mela minnaħa waħda għandna il-kriżi tal-Partit Nazzjonalista li issa qed ikun uffiċjalment investigat mill-Kummissjoni Elettorali dwar ksur tal-liġi dwar il-finanzjament tal-partiti. Fuq naħa l-oħra, għandna kriżi ta' kredibilità ta' Simon Busuttil li nfaqatlu l-bużżieqa li kien ilu jonfoħ li huwa ċempjon tal-governanza tajba. Fuq naħa mbagħad għandna l-ħrejjef li ħireġ bihom Simon Busuttil biex jiġġustifika l-frejjeġ ta' donazzjonijiet sigriti illi ħa partit finanzjarjament fallut. Fuq naħa wkoll għandna l-blogger Daphne Caruana Galizia illi issa donna ħadet over fil-Partit Nazzjonalista, tanti li Simon Busuttil segwi, jassorbi u jagħmel tiegħu dak kollu li din tajt. U fuq naħa hemm oħra biċċa xogħol, il-konsegwenza tal-aħħar waħda. Hemm din il-gwerra sieħa li għaddejja fuq Mario De Marco. Fil-qofol ta' kollox hemm kumpanija, id-DB Group. Mela, qabel it-tnejn ta' frar li għadda jiġifieri ħafna aktar minn xahar ilu, dakinhar li d-DB Group kien iffirma l-ftehim mal-Gvern biex iwettaq investiment ta' aktar minn €300 miljun bl-iżvilupp tas-sit tal-ITS f'San George San Ġiljan. Nazzarda ngħid illi ftit minnkom kienu jsemmu din il-kumpanija għajr forsi l-impjegati jew intom forsi tmorru tiklu fil-istabbilimenti ta' din il-kumpanija. Allura l-mistoqsija tiegħi hija di, kif inhu possibbli illi din il-kumpanija daħlet fiċ-ċentru tal-gwaj kollu li bħalissa dejjem minnu il-Partit Nazzjonalista. Ħana mela ċara li jiġri internament fih dan il-Partit Nazzjonalista żgur mhuwiex affarijiet tagħna. Jimpurtana iżda mit-tattika qarrieqa tal-Oppożizzjoni u Partit Nazzjonalista li kapaċi timmanipola l-opinjoni pubblika fosthom ukoll il-manipolazzjoni tal-partitari tal-partit. Iżda dawk li għadhom ma femux ħafna affarijiet, nitlobkom biss irid tużaw daqsxejn moħħkom, tikkonċentraw u li tippermettu li niggwidawkom pass pass. Għaliex s'issa semmejna ħafna affarijiet fosthom. L-ewwel waħda, l-iskandlu tal-pagi tal-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista imħallsin mid-DB Group, dik stabbilita. It-tieni, l-iskandlu li nkixef mid-DB Group u mhux minn Simon Busuttil, il-famuża SMS ta' Simon Busuttil mingħand id-DB Group għal refużjoni tad-donazzjonijiet, ir-rabja kbira li ħakmitu għal dik l-SMS, it-terremoti li sussegwentement eżżes il-Busuttil u l-partit tiegħu, u l-kollaborazzjoni ovvja u ċara bejn Busuttil u l-blogger Daphne Caruana Galizia li sabet forza qawwija għal erda ta' Mario De Marco u għaliex għax sa ftit jimilu kien l-avukat ta' DB Group. Mela minn dawn is-sitt punti, u nispera li ma nsejtx xi ħaġa barra, tispikka ħaġa li tbellaħni ħafna u nifhem aktar kemm hija sofistikata l-magna propagandistika tal-Partit Nazzjonalista. Ħallurikom ritratt. Anzi filmat, taraħ dak bil-slow motion. Dan huwa Beppe Fenekadami iben l-ex kap storiku ndiskuss tal-Partit Nazzjonalista Eddie Fenekadami. Issa permettu li nistaqsikom ħaġa. Matul dawn l-aħħar ġimagħtejn rajtu xi ħaġa fuq il-gazzetti, fuq it-televiżjoni, fuq ir-radju dwar dan ir-raġel? It-tweġiba hija assolutament le. Beppe Fenekadami ma der u ma nstema' imkien. Infakkarkom li nitkellmu fuq dawn l-aħħar ġimagħtejn u qed ngħid dan għaliex la kollu li nqala fuq DB Group seħħ eżattament l-għada, jiġifieri is-Sibt 4 ta' Marzu li għadda li kienu mħabbra d-dettalji ta' dak li sabet inkjesta mmexxija minn 3 imħalfin dwar skandlu kbiri li seħħet lejliet l-elezzjoni li għaddiet.
Din l-inkjesta irrakkomandat biex il-Kummissarju tal-Pulizija u l-FIAU ikomplu investigaw kif l-ewwel net kienu twaqfu investigazzjonijiet oriġinali fuq kumpanija li Beppe Fenekadami kien involut fiha u li spiċċat taħt il-lenti ta' investigaturi Olandiżi minħabba allegat każ ta' ħasil ta' flus kriminali u traffikar internazzjonali ta' droga. Nirrepeti, fuq dan il-każ smajtu xi ħaġa oħra dwarha f'dawn l-aħħar ġimagħtejn? U ekku naqbel magħkom xejn dik it-tweġiba u għaliex l-għada tal-pubblikazzjoni tal-inkjesta sempħet Daphne Caruana Galizia u pubblikat blog li takkuża l-Mario De Marco għax huwa avukat ta' DB Group. Ħanaraw il-blog, hemmu. U tant skużi nfakkarkom li għadda xahar, ok? Mindu kien ifirma dan il-famus ftehim dwar is-sit tal-ITS. U bekk palma sar l-ovvju jgħaddu ftit sigħat u l-kap tal-oppożizzjoni jagħmel diskors u jattakka l-ftehim dwar l-art tal-ITS u f'daqqa waħda l-attenzjoni daret fuq dak li sa Busuttil u t-trumbetti tal-Partit Nazzjonalista tifissru bħala skandlu kbir. U hawnhekk tinkixef il-magna tal-Partit Nazzjonalista u kif ħadmet malajr biex tiddevja l-attenzjoni minn fuq Beppe Fenekadami tless in-nies fuq il-gravità ta' dak li ħareġ minn dik l-inkjesta. Għaliex qed ngħid dan? Għaliex innexxiela twetta il-magna tnajt tal-Partit Nazzjonalista twetta dak li ridet. Li tiddevja l-attenzjoni minn fuq Beppe Fenekadami għal fuq Mario De Marco. U De Marco mhux xi wieħed kwalunkwe. Mario jiġi iben Guido De Marco, pilastru storiku ieħor tal-Partit Nazzjonalista. U nasal ngħid dan, jekk il-magna tal-Partit Nazzjonalista tasal biex tattakka u tkisser il-Mario De Marco, sempliċement għax huwa avukat u ħadem bħala avukat ta' DB Group, nies bħali jew bħal Jeffrey Policino Orlando, Jesmond Molliet, Franco De Bono, Jan Castel de Paris, dan biex insemmi uħud ta' m'għandhomx għal xi xiskantaw għal attakki kontinwi mill-Partit Nazzjonalista. Lil De Marco attakkawh saħansitra għax kien marit. Iżda l-erq ta' Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista m'għandux limitu għaliex fil-waqt li ma kkalkulax reazzjoni ġustifikata ta' DB Group għall-attakki li sar fuqhom għal xejn minkejja li Busuttil innifsu kien ħabtilhom il-bib ftakru għadi u tkarbilhom biex jgħinuh finanzjarjament biex jħallsilhom il-pagi. Tajjeb? Jasal biex jarmihom u jipprova jkissirhom minkejja l-fatti kollha spjegati basta illi jaqbes għal min għandu f'moħħu. Ma dik niġelli aktar tard. Allura fejn huwa li verament jimpurtana? Jimpurtana mill-fatt li Simon Busuttil ma jistħix inniżżel in-nies fit-toroq tal-Belt Valletta ftit tal-ġimgħatilu biex jaqbes għal Daphne Caruana Galizia illi issa saret pratikament id-del tiegħu. Huwa nniżżel in-nies fil-Belt biex jiddefendiha għax daħlet lilha nfisha u anke lilu Simon Busuttil fi xkora minħabba fake news. Ftakru ftit f'dan id-diskors ta' Simon Busuttil fil-Belt Valletta waqt dik id-dimostrazzjoni qed nitkellmu ftit tal-ġimgħatilu. Meta jsipruħu daru mal-ħajt, meta jsipruħu frokna, jibda jattakka. Bħal meta jkollok ġurdin illi nqabad frokna u jibda jara kif ser jigranfa u jattakka biex joħroġ minn dik ir-rokna. U allura jattakkaw apertament, sfaċċatament, b'mod mill-aktar aggressiv, b'mod mill-aktar kattiv u anki giddib l-ewwel net lilna, lill-oppożizzjoni, lill-Partit Nazzjonalista, lill-kollegi tiegħi, attakki wara attakki. Ġib li ħnina, tajba ħafna insomma, biex titkellemek jew ma tajf Malta, jew zlaqtu rasek u ħabbat rasek u teħtieġ il-kura. U ngħid għaliex dak li jitfa' fuq ħaddieħor Simon Busuttil jiġifieri fuq il-Gvern, fuq il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-Partit Laburista l uffiċjali tiegħu, familji tagħhom, it-tfal tagħhom, il-lista tkompli huwa proprju Emilu stess. Ismaw dan li ġej. Mista qed iduru fuq ħaddieħor. Il-biraħ aħna, illum il-ġurnalisti u għada min imissu. Who's next? Għada ikun imiss lilkom. You are next. Nammetti li 4 ġimgħat newden fuq din is-silta li għadkom kif smajtu. Ta' biex ipprova nsib. Mhux konnessjoni, iżda s-sens ta' dak li għadna kif smajna. Huma kliem peżanti, jbeżżaw, imma għandhom ħafna verità. Iżda l-lum ngħid li llum hemm ħadd aħjar milli Mario De Marco biex jgħidilna fuq dan. Mario De Marco fil-fatt kien eżatt rib Simon Busuttil dakinhar ta' dak id-diskors. Hija surreali, vera, għaliex min kien imissu? Eżatt Mario De Marco. U l-bira fil-għaxija waqt il-programm Extra meta mistoqsi minn Xavier Balzan, l-istess Mario De Marco
tana ħil ta' dak li għaddej minnu. Id-DB Group saru klijenti tal-uffiċċju tagħna jisu għal dawn l-aħħar ċirka 4 snin. U nagħmluhom xogħol, konna nagħmluhom xogħol ta' natura ċivili u kummerċjali. Ġifieri pereżempju kien hemm żmien lejn tmiem l-2013 fejn essenzjalment Silvio De Bono xtara partner tiegħu ġew kumpanija li kienu proprjetarji tal-lukanda. San Antonio, għandi nifhem. San Antonio. Kien hemm żminijiet fejn pereżempju konna l-avukati fejn hu xtara kumpanija oħra. Essenzjalment pereżempju mbagħad f'nofs l-2015 jekk nsejjer żball fejn id-diretturi ta' Seabank Hotel kienu ġew akkużati b'omiċidju involontarju meta kien miet ħaddiem waqt ix-xogħlijiet ta' kostruzzjoni ta' Seabank Hotel. Oħti Ġannella u jiena konna derna għad-diretturi biex nindefenduhom fuq l-akkużi. Sużentement kien hemm direttur minnhom kien infatti Francis minn Eżattament. Deputat ovvjament nazzjonalista. Kienu tliet diretturi. Ex-Ministru. Eżattament. Jiġifieri kellek il-Francis, kellek il-Silvio De Bono, kellek il-Arthur Cauci. Kien każ fuq il-gazzetti, jiġifieri isimna der bħala l-avukati tad-diretturi, jiġifieri kienet ħaġa magħrufa. U kienu ġew liberati għax l-akkużi twaqqgħu fil-konfront tagħhom għax kien hemm nuqqas ta' prova ta' prima faċe fil-konfront tagħhom. Sussegwentement kien hemm jiġifieri f'dak il-każ, jiġifieri diġà Simon Busuttil diġà kien jaf illi aħna avukati ta' DB Group. Jiġifieri u stess ikkonferma li kien ilu jaf li aħna avukati ta' DB Group. Mela aħna u qed naraw bl-aktar mod ċar kif Mario De Marco spiċċa biex ikollu jmur fuq televiżjoni biex jiddefendi ismu u oħroġ il-għaġeb il-lejla stess qabel dan il-programm mar fuq net television donnu biex għall-inqas jimla l-vojt u jwieġeb għal kritika tal-partitari nazzjonalisti li mhux qed jifhmu x'inhu qed jiġri. Iżda l-ewwel nett li Simon Busuttil qatt smajna kelma waħda favur Mario De Marco dan l-aħħar. Lewx, jippreferi jiddefendi lil Daphne. Lil Salvo Mallija lil Beppes da Mario De Marco ftit li xejn. Jiena m'hawnx hawn biex iddefendi Mario De Marco di kwistjoni tal-Partit Nazzjonalista. Bek De Marco smajnieh il-bira fil-għaxija kostret joħroġ igiddeb lil Busuttil il-kap tal-partit tiegħu stess. Illi f'din is-saga kollha tad-DB Group qed jilagħba donnu kien skandlu li sar jaf li De Marco kien l-avukat tagħhom donnu lejlieta. Interessanti ħafna hija l-parti fejn De Marco jgħid li kien jaf bil-laqgħat bejn Simon Busuttil u Silvio De Bono tad-DB Group. Huwa minnu wkoll li iż-żewġ naħat qed titkellem fuq DB Group u Dr. Busuttil kellhom laqat. F'dawn il-laqat inti kont tkun preżenti f'dawn il-laqat? Le, qatt ma kont preżenti. U qatt ma kont preżenti f'dawn il-laqat? Għażla tiegħek ma kontx preżenti? Għażla tiegħi ma xaqx inkun preżenti. Għaliex? Għax minix lobbyist, jiena kont avukat, jew xajtur, jiġifieri ma jidhirlix li kelli nkun preżenti għal dawn il-laqat. Jien ħaniprova. Mela, interessanti ħafna dik issa mawdin ukoll. Għaliex dak li se joħroġ issa għandna nibqgħu niftakruh. Inti kont taf li qed jingħataw flus lill-partit jew ma kontx taf. Inti kont at any point involut? Mela, jiena minix involut fl-istrutturi tal-partit li għandhom x'jaqsmu għall-finanzjament tal-partit. Jiena l-viċi kap tal-affarijiet parlamentari. Jiena minix involut f'dak li għandu x'jaqsam. Il-risposta għal dik hija inti ma kontx naf. Inti ma kontx naf. All right. Mela tajba ħafna, issa iffokaw. Di dikjarazzjoni importanti għaliex dak li għadna kif smajna, Mario De Marco jkompli konferma li fil-fatt saru qatt tal-laqat bejn Simon Busuttil u Silvio De Bono ta' DB Group. Aktar hekk, De Marco jsemmi l-kelma finanzjament tal-partit. Din is-silta bekk iġġarra fil-pożizzjoni ta' Busuttil illi insisti fuq dak li fisser bħala arranġament kummerċjali. Il-kelma intużat ukoll hija l-kelma lobbyist u għalkemm jgħid ma kienx jaf bit-talba għal flus minn De Bono, il-fatt li jgħid li għażel ma attendix għal dawn il-laqat bejn Busuttil u De Bono għax mhux lobbyist li tqajjim il-mistoqsija. Ma lobbyist fuq xiex? Mario De Marco kien elokwenti ħafna jispjega li ma kienx jaf li bejn Busuttil u Grupp DB għaddew il-flus. Id-deċiżjoni kont ħadta realtà il-ġimgħa. Mela, jiena il-ġranet ta' qabel il-maratona, dik il-ġimgħa ta' qabel il-maratona. Bejn l-ewwel storja u t-tieni storja. Jiena kont qed Ingilterra x'kelli mur nagħmel xi MRIs. Wasalt Malta filgħodu kien niftakar xi sija ta' filgħodu l-ġimgħa. U dakinhar
ġejt informat illi il-partit kien qed jikkonsidra minħabba ir-riservi li kellu dwar il-prezz ta' dak il-kuntratt illi jirreferi il-transazzjoni għall-investigazzjoni tal-Awditur Ġenerali. Jina mal-ewwel kellimt ma' Simon Busuttil, għattu Simon dak il-ġimgħa. Jiena min-naħa tiegħi u min-naħa tal-uffiċċju kollu tagħna aħna lesti li nirrinunzjaw għal-brief tal-ITS. Għaliex jien ma rridx illi bl-ebda mod lanqas remotament il-pożizzjoni tagħna bħal-avukati tad-DB Group tiġi b'xi mod jew ieħor in konflitt mal-pożizzjoni tal-partit illi xtaq jirreferi l-affari lill-Awditur Ġenerali għall-investigazzjoni. Għalli prova niċċara punt. Mela, mbagħad l-għada jienu Dottor Busuttil ukoll tkellimna u qabel miegħi ukoll illi iva l-aħjar sitwazzjoni tkun illi jiena nirrinunzja l-brief. Il-ħadd filgħodu fil-fatt skużani, u qed jgħid li hu talbek biex tażel kważi id-dikjerazzjoni tiegħu kienet waħda jew vi jew va. Sejfer, jienu Simon kellimna u wasanna għal deċiżjoni flimkien għabbażi tal-offerta li jiena stess kont għamiltlu il-ġurnata ta' qabel. Jiġifieri dawn mal-fatti. ċara daqs kristall. Qed igiddeb il-Simon Busuttil għax diġà qal li kont jien li qedlu iddeċiedi bejn dak li fisser bħala konflitt ta' interess li qatt ma kien hemm. Kif iġġudika lil Simon Busuttil issa fuq il-fatt illi qabad fajjar fuq televiżjoni li rċieva l-SMS minn il-kap eżekuttiv tad-DB Group ftit ħin wara li attakka l-kumpanija u talbu biex irott lura id-donazzjonijiet. U kien għalhekk preċiżament għaliex jiena inħobb nevita l-kontroversi, meta d-DB Group talbuna biex inkunu l-avukati tagħhom fuq dal-proġett, jien ma bbaċċ u mort jisni gaffa u bqajt għaddej avukat tagħhom qisu xejn mhu xejn u ma tilħadd. L-ewwel ħaġa li jiena kont għamilt qabel ma qalqet is-sejħa l-propesti kienet li ninforma jiena il-kap tal-partit tiegħi. Biex nara jekk il-partit jew le hux kontra jew favur dan il-proġett. Ara x'qed nipprova ngħid, jiġifieri jiena anzi provajt nagħmel kollox korrettament. L-ewwel rajt jekk il-partit hux favur jew le ta' dan il-proġett. Rajt li l-partit mhuwiex kontra li jsir proġett hemmhekk, tieni nett imbagħad laqqas tajt għamilta wara dar il-partit imma mill-ewwel infurmajt il-kap tal-partit u żammejtu infurmat il-ħin kollu. Ma taħsibx il dak il-moment partikolari kien hemm sitwazzjoni ta' etta naivite jew immaturità politika? Niġi ngħid, kulħadd għandu l-istil tiegħu u kulħadd jieħu d-deċiżjoni tiegħu. Dottor Busuttil der dak li ħin illi dik l-SMS ma tagħmilx sens illi jżomm għalih. U rrid juri illi ħadd lilu ma jirkattaħ. Jew ħadd mhu se jagħti indikazzjoni li jaħseb illi dawk id-donazzjonijiet huma xi rabta intiża magħhom. Tista' taqbel miegħu, tista' ma taqbilx miegħu. Però dik kienet deċiżjoni u tifhimha. Deċiżjoni mbagħad naraw għax ħafna partitari nazzjonalisti u anke uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista ma qablux ma' Simon Busuttil illi jippubblika jgħid pubblikament x'kien il-kontenut ta' dak l-SMS, imma dak affarijiet tal-Partit Nazzjonalista. Iżda jiena ħanaqbes il-qudiem għal dak li għadna kif smajna li x'kien tweġiba ta' avukat, iżda l-min irid jifhimha wkoll il-bibien l-interpretazzjoni huma miftuħin beraħ fuq diversi affarijiet għal mod kif tkellem dwar Simon Busuttil. Nerġa' nismgħu. Din hija l-ewwel darba li jiena spiċċajt fil-firing range minħabba klient. Li gutajt da jiġrili spiss jew daġrali qabel ngħid jiena persuna xellerata. Però jiena dejjem kont kawt fix-xogħol illi nagħmel u dik kienet l-ewwel darba illi ġara hekk. U ġara hekk ma sibx illi tort tiegħi, però r-realtà hi għaliex għamet kontroversja fuq ixu li aħna bħala avukati żgur ma nalebda kontroll fuqha li għall-ixu tal-prezz. Mela, rridu nafu wkoll li f'din iċ-ċirkostanza kollha se nikkonkludi b'di, hemm Daphne Caruana Galizia li qed titlob persistentement għar-riżenja ta' Mario De Marco. Għaliex? Għaliex huwa l-avukat jew kien l-avukat għax issa irrinunzja ir-remit ta' DB Group. Allura nattakkawh fuq is-saħħa tiegħu
allura nattakkaw fuq il-professjoni tiegħu. Nattakkaw għal-fatt li għax kien marit u kien imsifer ma setax jattendi għal laqgħat kollha parlamentari li kien hemm u għamel minn kollox biex għall-inqas iservi bħala il-viċi kap tal-partit għall-affarijiet tal-Parlament. Iżda mistoqsi rigward x'jaħseb għalfejn isiru dawn l-attakki, hemm diversi interpretazzjoni tin-naħa ta' Mario De Marco. Għalkemm huwa elokwenti ħafna u ma tantx joħroġ ċar, però hemm indikazzjoni ta' bniedem moġuħ uffiċjal qoli tal-Partit Nazzjonalista li jispiċċa attakkat minn ġewwa għaliex niftakru li Daphne Caruana Galizia u Simon Busuttil saru ħaġa waħda. Il-politika tal-Partit Nazzjonalista saret u qed issir minn Daphne Caruana Galizia. Mario De Marco. Ftit qabel dil-kwistjoni kien hemm dit-talba mill-persuna li ċertament jiena mhix qed nagħmel l-ebda forma ta' aġenda għaliha qed nitkellem fuq Daphne Caruana Galizia. U b'mod persistenti tattakkak, b'mod persistenti titlob tirriżenja. Jiena qed nipprova nifhem x'inhi din l-antipatija lejn il-familja De Marco, qed nipprova nifhem. Ma nistax ngħid li ma nweġġax meta insa li tikkritika lili. Tajta li għalli nitwarra. Dak ma importax għandha kull dritt jgħat fid-dominju pubbliku għalhekk jgħat hemmhekk u għandi nispettaħda. Urina llum missieri mejjed. U li sal-imbirka ġurnata tal-lum għada tajt affarijiet fil-konfront tiegħu. Okay? Illi jiena naf, kulħadd jaf naħseb x'għamel għall-partit, jiġifieri x'għamel għall-pajjiżna wkoll. Sal-lum għada mhux tikkritikaħ, iżda tajru għalija inweġġa u inaċċettabbli. Li għalija tiġi tajjar il-loħti illi she's the pits u affarijiet oħrajn bħal dawn huwa totalment inaċċettabbli u ma nistax nifhmu. Li tiġi tajjar ukoll il-iben toħti għax miżżewweġ il-Bianca Rizzo li tiġi tifla tal-mejjed Alfie Rizzo. Okay? Again, għalija unaċċettabli. Bianca Rizzo hija persuna fantastika, eccellenti. Frijina daw l-affarijiet, jekk trid tikompli tikkritikani, diġà kienet talbet ir-riżenja tiegħi xarilu għaliex qalet li jiena kont assenti u għaliex jiena kont assenti biex ma nurux l-appoġġ tiegħi għal kap tal-partit u biex aħna nitilfu l-elezzjoni ġenerali. Insomma, is-saga tkompli. Misteri kbar fi dan il-Partit Nazzjonalista, problemi tagħhom, però aħna rridu nkunu viġilanti li dak kollu li jiġri fil-Partit Nazzjonalista ma jkunx spilt over, kif jgħidu l-Ingliż, għal fuq il-ħajja normali tal-Maltin u l-Awċin. Minn ftit ieħor se nitkellem ma' Ian Castel di Paris, notar u persuna li drajnieh issa fuq il-settijiet ta' televiżjoni fuq One u għal dastant se nitkellmu dwar il-kriżi fih dan il-Partit Nazzjonalista. Bqgħu magħna. Mela, nlaqgħkom lura tieni parti tal-programm Pjazza, għattilkom li miegħi fl-istudio għandi l-notar Ian Castel di Paris. Insellimlek, notar. Insellimlek, Karl. Mela, rajna l-introduzzjoni u għamilna tqabbil ftit ta' dak li intqal u dak li huwa r-realtà. Il-bira Mario De Marco konferma li ma kien arranġament kummerċjali xejn iżda donazzjonijiet lill-Partit Nazzjonalista mill-grupp DB. Reazzjoni tiegħek? L-ewwel reazzjoni immedjata hija Simon Busuttil huwa persuna fals immens, Simon Busuttil huwa giddib, Simon Busuttil huwa kap tal-oppożizzjoni li jgħid mod u jagħmel ieħor. Simon Busuttil kien dak il-persuna li kien jgħid li ma jridx ikollu x'jaqsam jew b'xi mod jiġi affiljat ma' negozjanti. U issa naraw kif qalu huma stess il-partit fl-oppożizzjoni li kien propju Simon Busuttil li kienet jintaqa' waħdu ma' negozjant prinċipali u jitolbu biex jitħallsu pagi għall-impjegati, għal ċerta impjegati għolin fid-dar ċentrali. Din hija falsità kbira, dan jurina li Simon Busuttil huwa bla prinċipju, Simon Busuttil huwa bla valuri ta' xejn, Simon Busuttil il-kelma ġusta hija huwa giddib kbir. Il-poplu hemm barra mhuwiex qed jafdaħ Simon Busuttil, il-poplu hemm barra tilef il-fiduċja fih, il-poplu hemm barra anke n-nazzjonisti stess issa din jgħidu iġri tiġi l-elezzjoni minnaw u sena oħra ħalli neħilsu mill-kap tal-oppożizzjoni. In-nazzjonisti stess huma imdejqin Simon Busuttil. Simon Busuttil qiegħed jikser il-liġijiet tal-finanzjament tal-partiti, qiegħed imur kontra dak li qed jgħid, qiegħed ibiddel il-verżjonijiet
U aħna fi klip li rajna tiegħek Karl semma bħal meta Ġurdin jiġi daru mal-ħajt. Simon Busuttil prova jgħid li aħna b'xi mod ġrieden darna mal-ħajt, mentri llum qed naraw li l-Ġurdin huwa wieħed u jismu Simon u kuljomu Busuttil. U l-persuna li ġidaru mal-ħajt huwa propju u stess. Ma għastanejt il-Partit Nazzjonalista jaqaf dan il-livell fejn? U l-ewwel waħda huwa finanzjarjament fallut. It-tieni ħaġa kien jispiċċa jkollu jirrikorri għand il-big business biex iħallsulu il-pagi tal-ogħla żewġ uffiċjali tiegħu. It-tielet illi ma jafżax bħala kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit ma jafżax l-grupp parlamentari, l-partitarji, l-ħadd, tajjeb, u jispiċċa f'dan il-mod illi f'daqqa waħda jispiċċa f'nofs ta' terremot politiku illi mhuwiex il-terremot politiku kif qed ifissru Simon Busuttil għaliex huwa qed jgħid illi jrid jiġġieled kontra s-sistema. Tajjeb ta' donazzjonijiet, iżda għaliex hu inqabad propju għax inkixef mid-donaturi stess. Iva, nkixef mid-donaturi stess u l-iktar ħaġa gravi minn di kollha li il-persuna, il-perċimis ukoll li suppost bħalissa kulħadd jgħid jitkellem dwaru li huwa Beppe Fenekadami li nqabad f'nofs skandlu enormi tajjeb tal-mistħija li kien jgħid li ma kienu kollu xaqsam xejn ma' kumpanija, però fl-istess qed jitħallas tax-xogħol jew tas-servizzi tiegħu. Il-lenti issa iddawret fuq Mario De Marco, il-lenti iddawret fuq xi ħaġa totalment differenti u għalhekk issa Simon Busuttil qed jipprova jaħbi minflok jikxef dak li jagħmel viċi kap tiegħu. Fil-kontroversja hemm fil-mira Mario De Marco u anke barra nisidin jgħidu fejn qatt kienet li viċi kap tal-partit qed jipprova jiġġustifika l-pożizzjoni tiegħu fl-istess partit għaliex jinsab attakkat u qed jiġi kritikat. Dawn huma affarijiet tal-mistħija, illum aħna jmissna għandna oppożizzjoni li tkun kredibbli, jmissna jkollna oppożizzjoni li tkun reali anke man-nies u mas-supporters tagħha stess, minflok dan qegħdin naraw Ġurdin daru mal-ħajt. Simon Busuttil falt giddib daru mal-ħajt. Jgħid mod u jipridka mod ieħor. L-iktar nies li qed iħossu insultati, jiena tkellimt ma' xi nies din il-ġimgħa. Tkellimt ma' xi nies li fil-maratona ta' ġimgħa ilu ċemplu biex kienu taw 10 jew 20 euro. Għaliex Simon Busuttil kien jgħidulhom il-ftit tagħkom jott. Illum dawk l-istess nies ġew jgħiduli aħna ma nemnuhx iktar u mhux minn tagħna jrid il-flus. U jrid il-flus minn negozjanti kbar. Però l-iktar ħaġa li qed teffettwa n-nies hemm barra, l-iktar ħaġa li tweġġa n-nies hemm barra li dan huwa persuna li m'għandux politika alternattiva. Simon Busuttil mhu qed joffri assolutament xejn. Mhux lill-poplu Malti biss, però anke lill-partitarji tiegħu stess. Il-partitarji tiegħu stess li xtaqu li jkollhom kap li jwassalhom li xi darba jkun hemm rebħa l-elezzjoni ġenerali, però issa l-partitarji tiegħu stess, in-nazzjonalisti ġenwini, u rridu ngħidu għaliex in-nazzjonalisti hemm minnhom li huma ġenwini, fid-dar ċentrali hemm minnhom li huma ġenwini, dawn din jgħidu iġri tiġi din is-sena biex neħilsu minn dan il-Ġurdin li ġidaru mal-ħajt li jismu Simon u kuljum Busuttil biex forsi ikonna kap li xi darba dan il-partit jerġa' jibnieh. Fejn qatt kienet li inti jkollok isem kuljum De Marco li verament kienu ħadmu għall-Partit Nazzjonalista li qegħdin f'sitwazzjoni fejn qed jippruvaw isalvaw posthom fil-partit li huma ħadmu tant għalih. Din hija tal-mistħija, dan huwa insult għan-nazzjonalisti kollha u għalhekk jiena ngħid in-nazzjonalisti ma jixraqilhomx li jkollhom Simon Busuttil bħala kap tagħhom. Mela, illum saret konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Laburista fejn għal darbohra kien hemm il-kwistjoni rigward il-kriżi fih dan il-Partit Nazzjonalista, anzi il-kriżi pagi tal-Partit Nazzjonalista rridu ngħidu għax il-kriżi tal-Partit Nazzjonalista hija kriżi tal-Partit Nazzjonalista m'għandniex għalfejn nitlu fiha. Però tkellem ukoll il-Ministru Owen Bonnici, nisimgħu. Għal-bira Dottor De Marco li huwa l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista tikkonferma numru ta' affarijiet. Number 1, li l-flus li taw id-DB Group kienu donazzjonijiet u mhux veru allura dak li qal il-Partit Nazzjonalista li kienu relazzjonijiet kummerċjali mal-Media.Link. Number 2, illi kien Simon Busuttil mill-bidu sal-aħħar li kien jieħu ħsieb dawn l-affarijiet. Number 3, li l-qasdet Dottor De Marco ma kien involut f'da kollu, mela issa la Dottor De Marco laqas it-teżorir mu involut. Kollox jibda u jispiċċa fejn jidħol Simon Busuttil u t-tielet punt sirna nafu illi kien ilu li kellmu Dr. De Marco dwar il-proġett tal-ITS, kien ilu li kellmu lil Simon Busuttil iktar minn sena u li l-Partit Nazzjonalista mhuwiex kontra l-iżvilupp ta' dan is-sit. Allura dan kollu juri il-falsità
tal-kap tal-oppożizzjoni. Il-fatt li dawn huma donazzjonijiet kemm tagħmel din l-istorja iktar serja? Din tagħmel l-istorja iktar serja x'issanna konferma mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista. Mill-liġi tal-finanzjament tal-partiti hemm limit ta' kemm wieħed jista' jaċċetta donazzjonijiet mingħand kumpaniji jew persuni. Il-limit huwa 25,000 euro, dak il-limit inqabes u din hija xi ħaġa li hija illegali u għalhekk issa għandna konferma ċara mill-uffiċjali ewlenin tal-Partit Nazzjonalista stess. Dak kien il-Ministru Bonnici. Ħaġa interessanti, huma tnejn. L-ewwel ħaġa, iskit totali ta' Simon Busuttil u jekk jitkellem biss fuq il-Net Television u Radio 101 u ma jgħidx il-verità, anzi ida wara. Però tini l-ħaġa l-iktar gravi hija l-iskema ta' Voices Follows illi jiġġustifikaw il-flejes li kienu deħlin għand dik li supposti hija l-kumpanija tal-medja tal-Partit Nazzjonalista biex imbagħad jgħaddu jiċċelljaw u jitħallsu il-pagi li għandhom bżonn. Għaliex dan l-aħħar Simon Busuttil qed juri l-FS3 tas-Segretarju Ġenerali u tal-Kap Eżekuttiv. Ma dak ma jġustifika xejn, dak huwa l-paga normali li jieħdu, ma min iħallas m'hemmx miktub huwa. Ekku, Karl, di tal-invoices follows din hija xi ħaġa serja ħafna wkoll. Ġifieri Simon Busuttil ma jistax jipproduċi invoices, inna ġimgħatej aħna niċċellinġjawh biex jipproduċi dawn l-invoices, però ma jistax. U l-iktar ħaġa gravi f'din kollha wkoll li dana meta ġi daru mal-ħajt, l-ewwel qal flus maħmuġin ma rridhomx. Ftit wara qal li id-donazzjonijiet il-Partit Nazzjonista għandu bżonnu. Ftit wara qal li kien hemm ftehim kummerċjali. Jiġifieri gideb is-sekwenzi gideb kemm il-darba. U issa aħna din ngħidulu preżenthom l-invoices jekk hemm ftehim kummerċjali. Il-bieraħ Mario De Marco stess stqar fuq it-televiżjoni fuq il-programm Extra fejn qal dawn kienu donazzjonijiet. Din hija ċara qed jikser Simon Busuttil il-liġi tal-finanzjament tal-partiti qed imur kontra dak li hu stess pritka u għalhekk danna ma turix serjetà f'kap tal-oppożizzjoni. Dinja falsità, Simon Busuttil huwa persuna double standards u għalhekk jiena minn hawnhekk nappella għal ġieħa trasparenza, kun kredibbli man nisem barra, inqabad f'kantuniera. Meta inti tinqabad f'kantuniera, l-aħjar ħaġa tagħmel huwa li ma tibqax titkellem. Simon Busuttil tibiddel verżjonijiet u issa din naraw ukoll li l-viċi kap tiegħu stess qiegħed jarmi lil Simon Busuttil. Qiegħed jgħid li dawk kienu donazzjonijiet. Alex Periċ-Galaxxone ma kienx jaf bihom. Chris Said ma kienx jaf bihom. Jiġifieri ftit Simon Busuttil qiegħed jiġi issa anke iżolat ġewwa d-dar ċentrali stess. Qed tiġi iżolat mill-iktar nies viċini tiegħu. Minkejja dan kollu, il-persuna li mhux qed jitkellem huwa Beppe Fenekadami. U jiena minn hawnhekk nippretendi li Beppe Fenekadami għandu jaqbes għal Mario De Marco, però Beppe Fenekadami hija tkomdu gallerija għaliex hemm Defni Caruana Galizja u Simon Busuttil qegħdin jaljenaw in-nies hemm barra favorih biex minflok jitkellmu dwar dak li suppost jitkellmu dwar l-iskandlu ta' Beppe Fenekadami qegħdin jitkellmu dwar affarijiet oħra biex minna li jom ħajaljenawna. Però aħna minn hawnhekk ħanibqgħu niċċellenġjaw Simon Busuttil, ħanibqgħu ngħidulu jekk inti raġel urina l-invoices. Jien Gastal di Paris, grazzi ħafna tal-ħin tiegħek magħna, aħna nitabaw li nerġgħu jkun lilek fis-salott tagħna u nagurawlek ukoll il-komplement tal-ħidma tiegħek. Mela, aħna se nidu pawża ta' ftit sekondi kif niġu lura se nitkellmu rigward l-attività politika li se ssir għada fil-Gżira. Ibqa' magħna.